20 ta' tfal minn trabi ta' ftit xhur sa tfal ta' 3 snin se jibdew il-vjaġġ ta' ħajjithom f'ċentru ġdid tal-ħarsien ta' tfal fin-naħat isfel ta' Malta. Iċ-ċentru Stepping Stones, il-ħames wieħed ta' din il-kumpanija, kien inawgurat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo fi Smart City il-Kalkara. Dan sar b'investiment ta' 175,000 euro u diġà qed jagħti servizz ta' l-ogħla kwalità lil 23 tifel u tifla. Tkellimna ma' Michelle Falzon, id-direttur maniġerjali ta' dan iċ-ċentru, li spjegat li l-kumpanija timpjega mal-50 ruħ li huma kwalifikati fil-kura u l-ħarsien ta' tfal. Qalet illi fiċ-ċentri inħolqot dinja bad ta' attivitajiet bħal tisir, kant, sfin, għawm u artiġjanat li jgħinu li tfal jiżviluppaw l-aħjar ħiliet tagħhom. Il-ħaddiema huma mħarġa wkoll biex jieħdu ħsieb tfal bl-awtiżmu jew kundizzjonijiet oħra. Mill-5 snin law rajna domanda kbira u bekk ridna ngħinu dawn l-ommijiet biex jiġu għandna għax huma jkollhom preferenza jkunu vera jixtieq jiġu għandna. Allura komplejna nkabru biex dawn ikunu jistgħu naqduhom. Fil-futur għandna wkoll proġetti oħra li nixtiequ niftħu biex inkomplu nkatru Stepping Stones. Mindu l-Gvern introduċa l-iskema s-servizz ta' ħarsien ta' tfal b'xejn, aktar minn 16,700 tifel u tifla u 22,500 ġenitur ibbenefikaw minn din il-miżura. Apparti dan, f'5 snin, iċ-ċentri żdiedu minn 69 fl-2014 għal 136 ċentru. Waqt li ddawwar maċ-ċentru l-ġdid, il-Ministru Bartolo fakkar l-impenn tal-Gvern mhux biss li joffri l-aqwa kura u ħarsien lit-tfal, iżda li jagħti inċentiv lill-ġenituri l-aktar lill-ommijiet biex ikomplu bil-karriera tagħhom jew jidħlu jistudjaw anki wara li jkollhom it-tfal. Dawn huma ċentri importanti ħafna, fihom qed jattendu madwar 4,000 tifel u tifla kuljum, minn dis-sena żdiedu b'aktar minn 900. U minn meta fetħet l-iskema infaqna fuqha 72 miljun euro. U nieħdu gost ngħidu li waħda mill-affarijiet sbieħ ta' dawn iċ-ċentri kienet li fl-aħħar 5 snin żdiedu ħafna n-nisa li jistgħu jaħdmu. U allura fejn qabel konna fost l-inqas li kellna nisa jaħdmu, issa għandna nisa li aktar qed joħorġu jaħdmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.